Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox u inti Malta u Malta inti. Chris Fearn għażel li juża d-diskors bħal żebbuġ biex jitkellem fuq innifsu u fuq il-każ serju ta' Vitus u Stewart, każ li kien konfermat bħala frodi u kollużjoni. L-eks deputat Prim Ministru li reġa' u kandidat mal-Labour għal din l-elezzjoni ġenerali jgħid li sar frame-up fuq u minn barra minn dawk li jsejħilhom spjuni. Kont fil-mira ta' kampanja internazzjonali biex li tipprova tkissirni, biex il-familja tiegħi tipprova tkissera. Kampanja ta' frame-up ta' 6 miljun euro minn aġenzija ta' spjuni barranin li għamlet minn kollox biex li tkissirni, biex tagħmel ħsara lill-familja tiegħi. B'dan id-diskors Chris Fearn sara it-tapit minn taħt saqajn Roberta Bela u ħal-spotlight kollha fuqu. Fil-fatt, anka r-reazzjoni tan-nies preżenti għad-diskors tal-mexxej Laburista kienet inqas kaloruża. Intant aktar kmieni, l-ex-president tal-Labour Ramona Attard komplit bir-retorika negattiva tal-Labour tattakka l-passatu tattakka l-Partit Nazzjonalista. B'Attard tispiċċa saħansitra tbeżza mill-forzi tal-Knisja. Komplit issemmi episodji koroħ mill-istorja ta' Malta f'tentattiv sabiex tipprova tbeżza b'mod kontinwu. Apparti minn l-ex-president tal-Labour attakkat il-proposti pożittivi ta' Alex Borg fil-waqt li marret lura għall-era tal-Prim Ministru Mintoff.